X'inhu x-xogħol ta' kuratur? Bella, xogħol ta' kuratur huwa li dik ħaġa oħra man tweġġani fl-artist, fucking. Tgħix b'ħafna oġieħ, bro, inti ostja. Meta inti titgħallem barra u tagħmel għalla man-nies u titkellem man-nies u tfucking propju man-nies u tixrob xebab absint man-nies u tibda toħroġ dawn l-idejat. Nibda niftakar f'dawk iż-żminijiet ta' l-impressionizm fejn vera l-artisti dak iż-żmien għandna kienu jagħmlu fucking sens meta kienu joħolqu dik il-rivoluzzjoni artistika. Aw jina għaddejt minna bnidem cosmopolitan ħafna, ma nis differenti. U tiġi għaw, għandi exhibition ta' għalla krejt sala, xtajta għalla l-imbit, għamna sandwiches, daġi zabux biex nizu għalla jgħodu naqru għalla jġrobu fucking l-imbit, jizak mortiċ għalla fucking bxej. And waħet l-inkwatri, xin it-tema? Mux l-arti li għamilt. Joġbuk, hija ma' hemm tema, hemm xi ħaġa li ġalna għalla nidħol fl-ispirtu ta' dak li ħassejt int waqt li inti kont qiegħed fucking tagħmel dawn it-tpinġijiet żbieħ tiegħek. Għax jiġobni ħafna l-pajsaġġ Malti. Alright, fuck you, ħajta s-sieħ, għalla Peter Ross, siġra, għalla Kastel fil-bot. Ok, juridu ngħidulu proset il-da. Ikollok fucking ministru jagħmel speech għal isuja fil-artist minn meta ħareġ minn oxxomu. Imma fatti meħnda għal jiġu biskript għal jħodlok fucking nofsi għajta għal Proset, ministru, proset l-artist, dak il-tip ta' fucking. U dik il-mentalità tweġġak, man, jina għanna esibi xejt, barra ma jisirux dak media, man, you know? It's like, so, when you curate, it's like, jek għandek fucking tema, daħħal in-nies ġo film, jinnaf, tuża ċertu affarijiet, per eżempju, ħansemmi għandek il-Teris de Bono palissa u l-Joe Smith tamlu fucking esibizzjoni ta' fuq il-Verdala bil-bajt, man. Kurata minn Vince Briffa u isek tħalt ġo l-Verdala Hotel illum il-ġurnata mkisra u kien hemm video saqqan antiki tiegħu tal-Griffin u x'tafien u jġeddalek memori. Inti awtomatikament issir parti minn dik l-esibizzjoni. Issa kien ġejt mistiedem bil-invita għalla xajf ta' Hilera Zobbi u x'nafien, fint mortem ħatta t-sambita minn daġġaj fucking pekla. Asħarist lej fucking kwadru mġidda ma xiltqajta għalla maċali li ma għataw raħzmin u tlaqna nħutu drink u it's like that. Għadik il-mentalità t-fucking d-bidel kwar. So, il-kurazzjonijiet irridu jisiru b'tgħaddi motu maniera li inti tħalt fil-vizual, fil-conceptual factor li għandek il-kwadri u għandek l-oġġetti konceptuali li jmorru mal-istorja tiegħek. Bla dubju inti qed tipponta speċa lej prevalenza ta' medjokrità fil-qasam artistiku Malti. Il-mistoqsija bħala bniedem li kif qed tajt int ħdimt barra, dom taħdem barra inti? Filmi għamilt fit-eżabizzjonijiet barra, il-kunċett huwa differenti. Per esempio, jennaf, jien l-ewwel artist fid-dinja, li ħdimt ma' robot, ma' AI, Artificial Intelligence. Kienet, dan kien 2018, ġiri mux għantkellem. Xieġviri ħdimt ma' AI? ħdimt ma' magna, ħdimt ma' robot, għallimt robot fucking tpinġi. Investiment kbir, minna għunsallem mill-Angelo Dalli u fuq Wikipedia ġiviri mnizzel jien l-ewwel persona ħdim ma' Kif tħalt fi għadija xaqqa? Mela, jena konset provan fit-tiex. Xaħat kun kif ħansolvu għal-problema tal-medjokrita minnaħa ta' bniedem li ħadem barra. Pero bat inti bis li fuq tal-AI. Għax kien kunċett għanna li għal-bidu tani kurzita kbira tħalt fija għall-għallawt. U bat bejt nirrealizzajn xil-fakk jett namel men. Etnallema għalla magna. Fimt? Bidlostja magna, għada pitada, kapaċi tkun aħjar mill-artist. U kapaċi tkun aħjar mill-artist. We're talking that in 10 years, artificial intelligence will take fucking over. I experienced the motherfucker. Ħdimt maħħa u ħriġna painting tiegħi u painting tal-AI li ħdimna flimkien. And they were auctioned. U naħseb li they were auctioned to Sigma and something else. And I think I am the most highest bid as an auction, as a artist life. Waħda 17,500 u l-ħar 18,000. Għax AI.
Obviously, l-ġurnata u daqqata xi 40 artist il-Ġapan jaħdem ma' Artificial Intelligence, hemm skos New York. Imma, Okay. Imma peress li, mela, inti l-għu bdiet t-diskrivi kif l-artist kontralju għal-pittur u dak li meta ħares li t-tila speċa jferra ruħu għal-fuq it-tila u jġi eżawrit. Makna m'għandix ruħ. Kif allura mbagħad tirrikonċilja l-idea li AI tista' tkun aħjar minn bniedem kemm il-darba l-AI? Hija magna intelligenti immens fis-sens li meta bdejna naħdmu fuqha tiġi hooked on it fis-sens li tibda tgħidilha l-amen titilla fucking xogħol tal-bdieħ. Għadina naqam minn dal-proċess kif taħdem. Inti tagħmel painting, din literalment inti tkun qed tassorbik through this glove and believe it or not through some fucking things in your head minni. U tagħmel il-painting. Tassorbi kollox. Fis-sens intu clouding jimma nifirx f'computers, għammi kelma clouding ximkien, għaw xaħat? Għanna konsulent għawet fid-dinja tal-informatika. Il-fact checker dana għara jgħajed. Nice meeting, għatti xop whisky inti għataw? Għatti xop whisky, bro. Cheers. Okay, cheers. Meta one fucking week is like din minn painting waħda n-nexxila taqsam del-painting. F'mid bitċak t-tidnorjom l xogħol taħħa tal-bliħ ġi. U bdiet toħroġ l-astrat taħħa. Tilla-la-men, di m'għandix limitu ta' kemm tista' taħdem. Fimt, fis-sens li di minn idea tiegħi ħarġet 100. M'hemmx limit kemm tista' taħdem. Issa biċċa xogħol li ħassejt dak il-ħin meta bdejt tara dil-ħaġa manifesta ruħha. Di ħanaħxi kull artist bil-sens li jista' jipproduġiju. Fil-verità twil, illum l-NFTs, these are all AI fucking stuff, man. NFTs? NFTs, you know what NFTs are? Le, illuminani. Ħat illuminana Adel? Tkun tista' tgħidilna Adel. Illum minn biċċ. Non-fungible tokens. Għek issa vera ħansir. Principjant, people are fucking għal-prema investing in this, you know? So l-artist bil-mod jgħat fucking jintrema. Tini definizjoni ta' nistana għana non-fungible token anka biex forsi nitallem ġaġajn. A non-fungible token is a unique and non-interchangeable unit of data stored on a digital ledger. Mela għu għet nitkellmu fuq blockchain, sawa? Yes, correct? Yes. Possibilment. NFTs can be associated with easily reproductive items such as photos, videos, audio, and other types of digital files as unique items and use blockchain technology, to give the NFT a public proof of ownership. Ġviri inti tixxi biċċa minn ritrat? Inti tixxi biċċa mbarazz, ton fuq il-fucking flus fuq il-blockchain, kien dal-mak kienet namlu jiswa 100 euro, u rritu nġibu currency. Minu għanna l-aktijaj. Un inġar bala n-nis jemnu li dan huwa 100 euro. Issa, dan 100 euro. Xtrajtu int. Għalajt għalli minn fuq 150, mela da sar 150. NFTs like that. And they're buying art now. They're like speculation. Exactly, man. It's like. Okay. AI. Birispet kollu taġi, għanna huwa suġġett interessanti ħafna għallum il-ġurnata. Għandek cryptocurrency? Anka revoluta għal-madu naħxewiri, men. Għala? Jizzom naffa, għalla kalli fissar Christmas kalli 6,000 euro fuq għanabdew saqsuni balla għal-prima donna għazbuni konrat mitza għal-madu. Fuck. Xġaran banek. Laqta ġbart il-flus, ma tarajtom ġemil, ħara ġbajt il-flus, għala da ġego. Mieter, dan, banek insa, men, imbarazz.